L-10 edizzjoni ta' Notte Bianca mistennija tkun waħda ikbar u aktar brijuża minn snin preċedenti. Fil-fatt huwa stmat li iktar minn 60,000 persuna se jattendu għal Notte Bianca nhar is-Sibt. Għaldaqstant l-isfida min-naħa tal-loġistika hija ikbar u se jkunu provduti diversi mezzi ta' trasport alternattiv biex il-pubbliku jevita li juża it-trasport privat tiegħu. Dan anke fid-dawl li l-Belt Valletta se tkun magħluqa kollha għal vetturi mhux awtorizzati peress li l-attivitajiet se jestendu ruhom tul il-Belt Kapitali kollha. It-trasport mill-baħar se jkun wieħed mill-mezzi ewlenin tal-avveniment. Shuttle service tal-aneċ se jkunu għaddejja minn Taslima u mill-Kottonera għal-Belt sa' satejn ta' filgħodu. Filwaqt li l-awċin jistgħu jagħmlu użu minn servizz speċjali limitat ta' vapur li wassalhom dirett fil-port il-kbir. Il-lift tal-barrakka se jibqa' miftuħ iktar mis-soltu u l-użu tiegħu se jkun bla ħlas. Se jkun hemm rotot speċjali tal-karozza tal-linja għaddejjin sas-sigħat bikrin ta' filgħodu, filwaqt li għal dawk li bil-fors jridu jaslu sal-belt bil-karozza privata tagħhom se jkun estiż is-servizz tax-shuttle mill-Park and Ride. Iżda sabiex l-esperjenza ta' Notte Bianca tibda anke minn qabel ma wieħed jasel il-Belt Valletta, l-organizzaturi ħasbu sabiex il-briju jibda tul il-vjaġġ. Spjegalna iktar dwar dan id-direttur artistiku Sean Boħaġar. L-idea li anka l-esperienza ta' Notte Bianca tibda minn fuq trasport, ġviri fej għandek il-folk music fuq il-ferry li nieħdu kost ħafna nġibu minn għawdeġ direttament ġol port il-kbir tkun xi ħaġa sabiħa anke biex wieħed jara minn hemmhekk. Imma wkoll eżempju jekk se tiġi bil-ferry sa ssib l-Annejja għandna proġett jismu Xattilana u l-Annejja jilqgħuk intu ġej. Waqt konferenzi tal-aħbarijiet tkellmu wkoll rappreżentanti tal-Pulizija u tal-Protezzjoni Ċivili li appellaw lin-nies biex isegwu l-ordnijiet tal-awtoritajiet kemm fis-sewqan u kif ukoll fir-rassa.